Id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità estenda l-innovazzjoni tar-realtà virtwali f'36 ċentru madwar pajjiżna f'pass ieħor li għandu lan li jsaħħaħ il-benesseri u l-involviment psikoloġiku tal-anzjani fil-komunità waqt li jnaqqas id-diskrepanza interġenerazzjonali. Permezz ta' din it-teknoloġija l-anzjani qed jingħataw l-opportunità li esperjenzaw aħjar anke diversi lokalitajiet f'pajjiżna jew affarijiet li forsi f'ħajjithom kollha wkoll qatt ma esperjenzaw. L-anzjani infushom ikkonfermaw is-suċċess tal-inizjattiva b'uħud jiddiskrivuha bħala opportunità unika li tippermettihom jivvjaġġaw u jerġgħu jgħixu memorji mingħajr ma jitilqu mill-post fejn ikunu. Dak li beda bħala proġett pilota fl-2025 fid-djar residenzjali fejn ir-rispons kien wieħed mill-aktar pożittiv u b'parteċipazzjoni qawwija dan issa qed jinfirex biex jilħaq ferm iżjed benefiċjarji kemm fl-istess ċentri speċjalizzati kif ukoll broadshows organizzati fil-qalba tal-lokalitajiet. Waqt żjara fiċ-ċentru tal-Anzjanità Attiva f'Ħalqormi, is-Segretarju Parlamentari responsabbli Malcolm Paula Ġużgalja saħaq li t-teknoloġija moderna wkoll għandha ssir parti integrali mill-mod kif l-anzjani jesperjenzaw kwalità ta' ħajja aħjar u aktar indipendenti. U l-anzjani waħda mill-iktar affarijiet importanti hija li qed toħodhom x'imkien li fiżikament mhumiex qegħdin hemmhekk, imma qegħdin jagħmlu l-esperjenza tal-li kieku qegħdin hemmhekk. U dak huwa l-użu sabiħ tat-teknoloġija fil-fatt proprju kif qegħdin naraw llum. Il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità, Steve Agius, enfasizza li din l-inizjattiva mhix biss innovazzjoni teknoloġika iżda għodda li tista' titrasforma l-ħajja ta' persuni anzjani billi toffrilhom esperjenzi ġodda, tistimula l-memorja tagħhom u saħansitra tnaqqas fihom is-sens ta' iżolament. Permezz ta' din it-teknoloġija ħanibdew ndaħlu anke element ta' lifelong learning. Ivi fiċ-ċentri tagħna ħanibdu noffru taħriġ lill-anzjani tagħna. Nista' ngħid illi fil-ġumat li ġejjin ħanibdew ukoll nagħmlu tip ta' training għall-anzjani tagħna ta' teknoloġiji moderni bħal pereżempju l-artificial intelligence kif tista' tintuża għal benefiċċju tal-anzjan. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele.